San, san, beda l-program. Dan, beda jekod jaf. Iwa, naf jasrejn jgħat case study. Case study xieġifiri? Għax il-lum il-program fuq il-xemx, jgħataw nistudja il-xemx. Ejva, ta' kemmet t-studja t-tlija jgħat imma, insomma, il-program tal-lum u fuq il-pannelli fotovoltaiċi li kelma diffiċli imma tagħmel ħafna sens. Pannelli ta' xemx kemm inti komplikata. Għada, għada. Għara, ħammorru u naraw ftit punti interessanti fuq il-pannelli fotovoltaiċi. Xejn xejn nifqgħu nisimgħu lid-dal id-dillirjat jaqred.